Nilqakom għal-attnedija tal-portal tal-riċerka tad-Dipartiment Malti.mt. Nirringrazzjakom tal-li naqattu magħna, nilqgħu magħna lill-Rettur, il-Professur Alfred Vella, u lid-Dekan tal-Fakultà tal-Arti, il-Professur Dominik Fenek, u lill-kollegi u l-ħbieb kollha li se jitkellmu llum. Xtaqt nagħmel ftit punti ta' malajr qabel ma nibdew, vera ftit. Qabel xejn, dan huwa proġett ta' dinja kollaborazzjoni. Dan huwa proġett li fuq ħadmu ħafna nies. Il-membri kollha tad-dipartiment, ġmielu ta' studenti u gradwati tad-dipartiment kif se taraw minn hawn ftit ieħor. Ħdimna mill-viċin ma' entitajiet oħra bħal l-Istitut tal-Lingwistika, il-Kunsill Nazzjonali tal-Isim Malti, l-Akkademja tal-Malti, l-IT Services u bla dubju l-kumpanija New Limited li ddiżinjat u faslet dan is-sit. Tajjeb ngħid ukoll li ħafna mir-riċerka li se nippreżentaw issir bis-saħħa tar-Research Seed Fund tal-Università. X'inhu Malti.mt? Kif se naraw minn ftit ieħor, Malti.mt huwa bħal mużew virtwali tal-Isim Malti. Mużew b'ħafna swali u tidħol f'sala u tinsa l-oħra għax kull sala bħalli kieku daħlek f'dinja differenti. Hemm waħda fuq l-oralità, fuq dak li nirtu bil-fom minn ta' qabilna, fuq id-dialetti, fuq it-termini li nużaw aħna fuq isma' differenti, fuq il-pubblikazzjonijiet tad-dipartiment u l-bqija. Għaliex Malti.mt? Jiena nħobb ngħid li il-Dipartiment tal-Malti fid-dinja wieħed hemm, għalissa tal-inqas wieħed għandna, u dan m'iniex ngħidu b'xi tip ta' biex tgħiduli kemm intom speċjali, qed ngħidu biex niftakru fir-responsabilità li għandna. Aħna li nagħmlu riċerka dwar il-Malti u aktar minn hekk li din riċerka inwassluha kemm lir-riċerkaturi kif ukoll lill-pubbliku ġenerali. U dak li se nagħmlu b'Malti.mt. Issa li ħanagħmel huwa li ħanaqsam l-iskrin magħkom ħalli illaqgħakom mal-portal. Mela, din hija l-faċċata tal-portal sewwa ma li tidħol u hawnhekk issib numru ta' riżorsi. L-iktar punt importanti hawnhekk aktar huwa dawn it-tlet linji li il-kollegi tal-IT għalmuni li jsejħu burger, jgħidulhom il-burger, għax jisu għandek panina u pulpetta fin-nofs. U meta tafas hemmhekk ikollok il-menu tara t-taqsimiet. Il-bqija li nista' ngħidilkom fil-faċċata imbagħad ikun hemm il-spunti, aħbarijiet interessanti li jkun għaddejjin, xi żidiet li nagħmlu fis-sit u kalendarju bl-attivitajiet li organizza d-dipartiment. Issa, li se nagħmlu huwa li se nżuru sala ta' dan il-mużew u ħanibdew mill-ewwel taqsima it-tradizzjoni orali. Għal din il-parti ħanħalli f'idejn il-kollega tiegħi il-Professur Adrian Grima u Janika Xkembri Fava. Tajjeb, mela, inħalli f'idejkom. Fil-qofol tiegħu il-proġett fuq it-tradizzjoni orali li beda fl-2016 huwa sensiela ta' taħdidiet minn riċerkaturi mill-Università ta' Malta, riċerkaturi fil-komunità, studenti u gradwati tad-Dipartiment tal-Malti, u akkademiċi u operaturi kulturali minn barra minn Malta. Qed niffukaw fuq dawk l-elementi tal-lingwa li jgħaddu minn ġenerazzjoni għal oħra bil-fom. Fuq medda ta' 5 snin għamilna kważi 60 taħdita, il-biċċa kbira fil-librerija tal-Fakultà tal-Arti, imma anke fi swali fermi kbar tal-Università, fil-Mużew Marittimu, fil-Spazju Kreattiv u issa fuq Zoom. Kollha filmjati u disponibbli fuq Malti.mt u fuq YouTube biex ikun jista' jarahom kulħadd u meta jrid. Kollha b'diskussjoni li ssir ma' dawk preżenti u dejjem toffri spunti interessanti. Il-kelliema li stidinna jew avviċinawna tkellmu fuq aspetti differenti tat tradizzjoni orali tagħna u tal-Mediterran. Tkellmu fuq il-ballati jew il-fatti, il-lingwa tas-sajjieda u tal-bdiewa, il-laqbijiet, l-espressjonijiet popolari fil-kanzunetti ta' Gaetano Canta jew tal-Briccuni, l-ismijiet tal-widien li nġabru minn fom min-nies, il-lingwaġġ tan-nassaba, il-ħaġa moħġaġa, l-mostri Maltin. Dil-ġimgħa pereżempju l-gradwata tagħna Martina Tabona tkellmet fuq id-devozzjoni u l-pika fit-taqbil tal-festi. U f'Diċembru kellna 3 riċerkaturi żgħażagħ mmexxijin minn Dr. Alex Vella Gregory li tkellmu fuq taqbil fil-festi fat tabliet u rħula oħrajn.
Imma smajna wkoll fuq kif tagħmel ir-riċerka, fuq kif tidentifika s-suġġett u n-nies li se tintervista, fuq kif tintervistahom. L-antropologu Michael Deguara għamel sensiela ta' 3 taħdidiet propju fuq hekk. Smajna fuq il-poeżija orali tan-nisa fl-Alġerija u kif tiġbora u tanalizza, fuq it-tradizzjoni orali tal-Berberi, fuq ir-rakkontar popolari fi Sqallija u l-Kalabria u fuq it-tekniki li nistgħu nħadmu aħna wkoll biex nirrakkuntaw illum. Kenna analiżi tal-ħrejjef u lejla oħra li fiha Rita Saliba rrakkuntat il-ħrejjef li rrakkuntaw lilha fit-tfulita. Kenna taħdidiet fuq l-għana u għandna waħda ġejja fuq il-makketti. Kenna lejla tal-Imerikki u 120 ruħ ġo sala maqsumin bid-daħ jisimgħu u jgħidu ċ-ċajt. Għax dan il-proġett fuq it-tradizzjoni orali joffri analiżi akademika ma jiġbor ukoll il-materjal minn fom in-nies fil-komunità. Il-komunità tiġi għandna u aħna kontinwament immorru għandha. Qed nikkollaboraw ma' dipartimenti oħrajn, individwi, istituzzjonijiet, għaqdiet akademiċi barra minn Malta, bħal Professur Moradielles u Dr. Oscar Abenohar San Juan. Qegħdin f'kuntatt ma' Michelin Gallet u ma' Mark Kalwana tal-Awstralja li kellhom jagħmlu taħdidiet tagħhom matul l-2020 u qed nittamaw li nagħmluhom meta jkun possibbli. Ridna noħolqu spazju li fih nies minn kull qasam tal-ħajja jistgħu jaqsmu l-għarfien tagħhom tat-tradizzjonijiet orali Maltin u dak li nistgħu nagħmlu bihom fis-seklu 21. Ridna nixpronaw lir-riċerkaturi żgħażagħ biex jaħdmu f'dan il-qasam biex jisimgħu, jiddokumentaw u janalizzaw biex huma wkoll jgħaddu dan il-wirt ħaj lil ħaddieħor. Wara 5 snin mhux biss ġbarna ħafna materjal ġdid jew sparpaljat li llum jinsab fuq Malti.mt, mhux biss qed nagħtu viżibilità kbira lit tradizzjonijiet orali Maltin u nrawmu l-ħiliet biex nidentifikawhom u nanalizzawhom, imma forsi li sbaħ ħaġa għandna numru ta' riċerkaturi żgħażagħ verament bravi li qed jagħmlu xogħol imprezzabbli, dejjem fuq bażi akademika soda u aġġornata. Il-Perċimers Jani Kaxkembri Fava kollu ħtija tagħha. Fl-2016 bdiet b'teżi fuq lajn u tbaħħir u issa permezz tagħha dan il-proġett qed ibaħħar saħansitra lil hinn minn dak li immaġinajna meta bdejna. Lejla tajba, jien se ngħidilkom issa x'tistgħu issibu fis-sit fil-parti ta' tradizzjoni orali. Din il-parti għandha 5 taqsimiet, id-daħla, bibliografiji, temi, arkivju u dwarna. Naturalment fis-sezzjoni daħla wieħed isib informazzjoni dwar meta twaqqaf il-proġett u l-għanijiet tiegħu. Fis-sezzjoni dwarna imbagħad hemm ftit informazzjoni dwar min huma l-koordinaturi tal-proġett li huma l-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol u l-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu, Giusi Gatt, Michael Deguara, Rita Saliba u Daniel Bezzina. U sa mill-bidu tal-proġett tat kontribut ukoll il-mibkija Marlin Mifsud Kirkop sakemm ħalli din id-dinja fis-26 ta' Awwissu 2020. Imbagħad hemm is-sezzjonijiet prinċipali li fihom hemm ix-xogħlijiet li saru mill-2016 l-hawn. Fis-sezzjoni bibliografiji wieħed jista' jsib il-bibliografiji tal-protagonisti ewlenin ta' tradizzjoni orali. Aħna l-bibliografija ta' José Cassar Pullicino, Guido Lanfranco, George Mifsud Kirkop, Marlin Mifsud Kirkop, Anton F. Attart, fost oħrajn. Jekk neħdu eżempju ta' wieħed jista' jsib fil-bibliografiji, pereżempju l-bibliografija ta' Guido Lanfranco, fil-bidu dejjem ikun hemm bionota tal-protagonist, imbagħad aktar l-isfel ix-xogħlijiet tiegħu bid-data, it-titlu, xi tarif dwar is-sors u kliem muftih. F'dawn il-bibliografiji hemm ukoll xi sorsi li qegħdin bil-hyperlinks biex wieħed ikun jista' jara wkoll is-sors dak il-ħin. Pereżempju dwar il-ħobs Malta li wieħed jista' jafas fuq ovvjament jara s-sors dak il-ħin. Mela, imbagħad jekk immorru fis-sezzjoni temi, fis-sezzjoni temi, hemm sorsi miġburin skont it-tema, bħal ballata,
għana daqqu sfin, leġendi, superstizzjoni, lob il-klim, mewtu vistu, namur, erosija u tiċla Maltija. Jekk nieħdu eżempju ta' waħda mit-temi, per eżempju l-ballata, hemm numru ta' sorsi bl-isem tal-awtur, is-sena, it-titlu u xi tarif. F'din il-parti wkoll l-istess bħal fil-każ tal-bibliografiji hemm xi sorsi li għandhom il-hyperlinks biex wieħed ikun jista' wkoll jara s-sors mal-ewwel. Il-parti li jmiss l-arkivju li hija maqsuma fi 3 fiha hemm sezzjoni bl-intervisti, taqsima bil-programmi u sezzjoni oħra bl-attivitajiet u t-taħdidiet li saru bħala parti mill-proġett. Jekk nitlu fil-parti tal-intervisti, hemm ta' intervisti li saru kemm ma' studjużi f'dan il-qasam bħal Guido Lanfranco, Giusy Gatt u l-bqija, kif ukoll ma' persuni oħra li setgħu jagħtu xhieda ħajja ta' tradizzjoni orali. Pereżempju hemm intervisti ma' persuni jirrakkuntaw xi drawwiet, taqbiliet marbutin ma' funzjonijiet soċjali varji bħat taħnina, taqbiliet marbuta mal-lob ta' tfal u l-bqija. U hemm ukoll numru ta' intervisti ma' persuni li għandhom xi sena partikolari bħal brunżar, tal-karettuni, persuni jaħdmu l-bizzilla, furnar tal-armar tal-festi, landir, raħħal fost oħrajn. Imbagħad kif diġà indikajt iktar il-qudiem, miġbur hemm ukoll xi programmi antiki minn stazzjonijiet varji li fihom hemm materjal orali li hu interessanti ħafna r-riċerka, bħal programm li kien jixxandar fuq Campus FM Tisqifa għall-Ana Malti, kitba produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. L-aħħar sezzjoni tal-arkivju hija bil-filmati tat-taħdidiet u attivitajiet oħra li saru sa issa bħala parti mill-proġett, taħdidiet li saru minn riċerkaturi stabbiliti u studenti li stħarġu xi fera mit-tradizzjoni orali, li anke l-professur Adrian Grima diġà tal-laqta ta' x'attivitajiet saru sa issa. Kull taħdita dejjem irrekordjajnija u issa se jibdew ukoll ikunu fuq dan is-sit. Naturalment dan huwa xogħol li tista' tgħid qatt ma jkun lest għax dejjem trid tibqa' taġġorna. Fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin se jkun hemm ukoll riżorsi oħra li diġà ġbarna bħal programmi tal-għana, taqbiliet u materjal orali ieħor miġbur skont it-tema bħal ġabriet ta' taqbiliet tal-festi fost oħrajn biex ikunu dejjem għajnuna għar-riċerkaturi. Grazzi. Grazzi ħafna Janika u Adrian. Mela, issa se mmorru għal taqsim oħra qabel ma mmorru insejt ngħid punt importantissimu li l-portal huwa bilingwi, kif qed taraw kull taqsima hija bil-Malti u bl-Ingliż. Ħaġa li hija l-qalbna ħafna sewwa. Mela, issa li ħanagħmlu huwa ħammorru fil-taqsima tat-terminoloġija. Dan huwa proġett ieħor tad-dipartiment li jiffoka fuq it-terminoloġija. D-dipartiment ilu għal ħafna snin imexxi teżijiet u jagħmel studji li permezz tagħhom niġbru it-termini ta' snajja u ta' oqsma differenti. Qed nitkellmu ġifieri fuq snajja tradizzjonali fejn fina bħal tal-mastru daxxa, tal-bini, tas-sajt u l-bqija, imma anke oqsma oħrajn, ġifieri bħal mużika, pereżempju l-ilbies, ix-xagħar, l-istili tax-xagħar u l-bqija. Dwar din it-taqsima se jgħidulkom aktar Dwayne Ellul u John Paul Grima. Tajjeb ngħid li t-taqsima li tkellem dwarha John Paul Grima qed tinbena bil-appoġġ tal-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti wkoll. Nħalli f'idejkom. Tajjeb, grazzi Michael, il-lejla tajba li kulħadd. Jiena se nitkellem fuq il-parti tal-glossari. Tajjeb, kif qegħdin taraw, tista' issir tiftixa permezz tal-alfabet, hawnhekk għandna l-lista sħiħa tat-termini li għandna sa issa. Nibdew minn antiporta biex nieħdu eżempju. Meta tafas fuqha tiġik il-headword bil-Malti naturalment, it-tifsira tagħha jew it-traduzzjoni tagħha bl-Ingliż, il-kelma li tista' tuża minflokha bl-Ingliż, definizzjoni f'dal-każ bib ġeneralment bil-ħġieġ li għal min ikun dieħel jiġi immedjatament wara l-bib ta' barra.
U mbagħad ikollna dettalji oħra bħal plural, antiporti f'dal-każ, varjanti, varjant ta' antiporta mifrux mod speċjali fil-kottonera huwa boxla. Il-qasam f'dal-każ hija meħuda mill-qasam tar-reġistru tal-mastru taxxa u s-sors minn fejn ikunu slitna terminu u minn fejn ikunu slitna il-qafas tad-definizzjoni. U mbagħad naturalment tiġi editjata. Nistgħu nfittxu wkoll anki permezz tal-qasam stess, jiġifieri jekk immorru fuq oqsma u mmorru pereżempju fil-qasam tal-ħaddiet, hawnhekk għandna 3 oqsma li qegħdin naħdmu fuqhom sa issa tal-mużew, it-termini li għandhom x'jaqsmu mal-mużew, termini tal-mastru taxxa u termini tal-ħaddiet. Hawnhekk għandna pereżempju it-terminu darsa. Id-darsa interessanti l-ewwel nett jekk inħarsu niftehmu mill-ewwel jekk inħarsu lejn l-istampa u naraw il-fejn qed tipponta l-vleġġa. Tajjeb, id-darsa hija dik il-parti tal-misfel li tkun differenti għal kull muftieħ f'dal-każ, għax hawnhekk għandna muftieħ mhux xi ħaġa normali. Imbagħad minn barra l-funzjoni tal-istampa, hawnhekk għandna wkoll il-funzjoni tal-video. Jiġifieri jekk nikklikjaw fuq il-video kunu nistgħu naraw u nisimgħu. Skużawni, kelli l-mikrofonu mitfi. Dan huwa l-muftiħ kollu. Din hija l-leħja, il-parti tal-leħja. U dan hija il-parti tad-darsa, għandek darsa u darsa li jkunu differenti minn muftiħ għal ieħor. Naturalment minn barra daw il-funzjonijiet ikollna id-definizzjoni. F'dan il-każ il-parti tal-muftiħ fejn hemm speċi ta' snien imwaħħlin mal-leħja. Jekk infittxu pereżempju terminu ieħor għandna t-terminu bil-m, jekk immorru fuq il-m, għandna t-terminu biex nieħdu terminu minn qasam ieħor tajjeb, it-terminu magħżul huwa l-ewwel wieħed hemmhekk l-istess għandna definizzjoni, tifel jew żagħżugħ bejn 12 u l-14 sena li jattendi f'xi qasam u jkun tela mill-preparatorja. Issa kif aħna lkoll konxi xi drabi fid-definizzjonijiet ikollna biex inqassru nużaw ċerti termini li minnhom infushom jeżiġu spjegazzjoni jew definizzjoni. Tajjeb, f'dak il-każ ħsibna li jkun hemm hyperlink tajjeb u jekk tafas ngħidu aħna fuq qasam hija linkjata mad-definizzjoni ta' qasam. Tajjeb, f'dal każ dar li fiha jsir it-tagħlim tad-dottrina mill-membri tal-mużew. U hekk dorna dawra ħafifa ma' din it-taqsima tal-glossari li qiegħda tinbena ftit. Nirringrazzjakom. Grazzi Dwayne, u lejla tajba l-kulħadd. Jiena ħan nitkellem fuq parti oħra mill-qasam tat-termini li għandu x'jaqsam ma' r-riżorsi terminoloġiċi. Riżorsi terminoloġiċi x'inhuma? Hekk inħass bżonn li hawn ħafna xogħlijiet tajbin ta' terminoloġija bil-Malti li forsi ftit li xejn dak li jkun jaf bihom. U hekk l-intenzjoni ta' paġna bħal din hija li tiġbor kollox flimkien u turi tesponi iktar anke dawn ix-xogħlijiet li saru minn nies differenti. Issa bħala riżorsi hawnhekk mhux qegħdin naqbdu biss ma' riżorsi stampati biss, imma anke hemm ukoll sforzi awdjoviżivi wkoll. Jien naf jiġifieri għandna kodba, għandna wkoll ġurnali, għandna rivisti sħaħ, għandna wkoll xi siti elettroniċi li jitrattaw terminoloġija bil-Malti, xi programmi anke wkoll fuq ir-radju jew xi stazzjonijiet fuq YouTube u anke saħansitra għandna wkoll apps bil-mobile jew bit-tablets li fihom terminoloġija bil-Malti. Issa, kull riżorsa terminoloġika, kull riżorsa terminoloġika li kif ħanaraw issa dal-waqt,
ħajkollha l-kliem muftiħ tagħha. Jiġifieri kull riżorsa ħanaraw li hija miftuħa iktar fid-dettall biex naraw kif tista' tajna anke t-tiftix. Pereżempju hawnhekk tħanna għal qasam baħar u jekk pereżempju nidħlu f'xi qasam minnhom, pereżempju naf qed nara fishing in Malta, hekk kif qegħdin taraw mela f'din ir-riżorsa tħanna iktar fid-dettall tagħha hemm l-informazzjoni tagħha, l-pubblikazzjoni f'dan il-każ huwa l-awtur innifsu li ppubblika u hemm ukoll il-kliem muftiħ għal kull li jiġu trattati f'din ir-riżorsa. Barra minn hekk hemm ukoll il-paġni tagħha, pereżempju din ir-riżorsa ta' Stanley Farrugia Randin titratta xi metodi tas-sajd u tagħmir dajjes, partijiet tal-opri tal-baħar u dejjem hemm il-paġni korrispondenti għal kull ħaġa. Tajjeb. Pereżempju wkoll għandna riżorsa oħra li hija stampata din, pubblikazzjoni ta' BDL, ħelejaq tal-baħar ta' Stephen Side, hemm id-data 2018 u wkoll hemm lista sħiħa ta' x'hemm fiha din ir-riżorsa. Issa s-saħħa ta' din il-paġna fl-opinjoni tiegħi hija l-fittiexa, is-search button li għandna fuq li inti tista' taqbad tikteb kelma li għandha x'taqsam mal-qasam li inti qed tfittex fuq f'dan il-każ baħar, pereżempju naf Michael forsi tista' tikteb molluski jew xi ħaġa hekk. U ħajtellna dawk ir-riżorsi terminoloġiċi kollha li trattaw il-molluski. U tistgħu issa din il-search button ma taħdimx biss fuq it-titli, jiġifieri għal titli li għandhom x'jaqsmu biss li jisimhom molluski, imma anke fih dan ir-riżorsa stess, jiġifieri kif qed jurina. Jekk riżorsa partikolari titratta il-molluski inti faċilment għalik tkun tista' tmur u tfittex fejn tinsab dik it-taqsima. Anke hemm jiġifieri rivisti sħaħi li trattaw dawn l-oqsma u inti tkun tista' ssibhom faċilment. Jiġifieri din paġna bħal din min jista' juża. Jistgħu jużawha ħafna nies. L-istudenti fost oħrajn, it-tradutturi li tant iħabtu wiċċhom mat-terminoloġija bil-Malti, jistgħu jużawha wkoll il-ġurnalisti tagħna u x'hekk il-pubbliku ġenerali, riċerkaturi, hemm kollox maqut f'salt f'ħaġa waħda li dak li jkun faċli iktar biex isir. Issa bħala għeluq u għannuqqas ta' għeluq li din mhix paġna magħluqa u lesta, anzi dan huwa proġett miftuħ ħafna u x'hekk ovvja għaliex ir-riżorsi dejjem jiżdiedu u hekk għandu jkun. Pereżempju hawnhekk daħlilna Michael f'tal-art u s-sema. L-istess ħaġa bażikament bħalma għedna f'tal-baħar li hemm riżorsi relatati ma' aspetti relatati mal-art u mas-sema. Pereżempju naf jekk tikteb ma nafx ħamrija pereżempju li tinsab fl-art u x'hekk. Tista' ssib jiġifieri riżorsi relatati mal-ħamrija, pereżempju, kif qegħdin naraw. U dejjem anke bil-korrispondenti tal-paġni tagħha fejn tinsab. Kif kont qed ngħid qabel, din hija riżorsa miftuħa, dan huwa proġett miftuħ ħafna. L-ewwel qabel xejn għaliex ir-riżorsi dejjem jiżdiedu u anke l-mod ta' kif tiġi ppreżentata d-data dejjem tinbidel u dejjem tista' tkun iktar faċli għall-pubbliku. Grazzi. Grazzi ħafna John Paul. Inżid ħaġa żgħira miegħek, dal-inventarju li qed tibnu hekk joffrina wkoll il-possibilità li narfu li moqsma ġew ittrattati fid-dettall u li moqsma għadhom qatt iridu jiġu investigati sew mistħarġa. Allura tgħinna biex ir-riċerka li nagħmlu f'dawn l-oqsma tkun iktar strutturata. Issa li ħanaqbżu f'tema oħra, ħanaqbżu fit-tema tad-djaletti. Dan huwa proġett tad-Dipartiment tal-Malti flimkien mal-Istitut tal-Lingwistika u Teknoloġija tal-Lingwa. U f'dan il-każ
se nitkellmu daqsxejn jiena u Sandra Vella, so l-professur Alexandra Vella. Naħseb aħjar tibda inti Sandra u tgħidilna ftit fuq l-ewwel taqsima. Hawnhekk ħa nitkellmu fuq żewġ taqsimiet, waħda hija isma' u l-oħra qara. Ħadd tiġi ċara x'qed nifhmu bihom minn ftit ieħor. Fidejk, Sandra. Okay, jiġifieri jiena se nitkellem ftit fuq il-parti isma' f'din il-paġa tad-dialetti fil-portal. L-idea ta' din il-parti tal-website hi li niġbru fiha eżempji minn recordings ta' dialetti ta' Malta u Għawdex u din il-parti tinqasam f'żewġ sezzjonijiet. Waħda tiġbor siltiet minn recordings minn survey ta' dialetti li kienu għamlu l-professur Aquilina u kollega minn Leeds il-professur Iserlin fis-snin 60 u 70. Oħra tiġbor siltiet minn recordings iktar riċenti, inkluż recordings li qed isiru fil-kontest tal-proġetti tagħna dawk li qed jitħallsu mis-seed funds tal-Università. Dawn l-aħħar snin tajna spinta għal-ġbir tad-dejta dialettali ta' żmienna billi fassalna metodoloġija biex tenna nifukaw fuq id-differenzi fil-pronunzja fonetiċi fonoloġiċi, kif ukoll dawk morfosintattiċi, pereżempju il-formazzjoni tal-plural, l-użu tal-pronomi dawn jista' jkunu differenti fid-dialetti differenti. Dan wara li diġà ilna s-snin niġbru dejta lessikali u Mike se jgħidilkom iktar fuq dan ix-xogħol iktar tard. Ma' kull silta issibu traskrizzjoni li qed ninsejħula traskrizzjoni ortofonika u se ngħid xi ħaġa fuq tip ta' traskrizzjoni, għal xi wħud imma mhux kollha mis-siltiet hemm ukoll traskrizzjoni fonetika. Din tal-aħħar hi utli iktar għal dawk li jixtiequ jidħlu iktar fil-fond biex jistudjaw is-sistemi li jużaw dialetti differenti. It-traskrizzjoni ortofonika dik ta' fuq li qed taraw fuq l-iskrin fuq tuża ortografija adattata u intiża biex tirrifletti l-pronunzja użata mill-kelliem. Jiġifieri pereżempju jekk taraw din mill-kelma turbuta li kieku jien ngħidha torbota, imma it-traskrizzjoni li qed nużaw qed tipprova tirreproduċi dak li qed jgħid il-kelliem. Sandra, tridx nisimgħu waħda. Okay. Mela, dan huwa mill-1966. Il-lanza tagħmel ġabla taħt u n-nassa turbuta forsi skont ma tkun trid turbuta f'4 ayyam, 5, 6. Mbagħad ikollha biċċa soħra, il-fuq min-nassa żumma dik. Is-soħra qatta jgħidu, mbagħad il-lanza tista' tirħejja dejjem. La, bax iż-żum bax ma tinsix mal-qeħ in-nassa. Issa, nixtieq ngħid li, speċjalment jekk intom kelliema ta' dialetti, żommu f'moħħkom li traskrizzjonijiet qed jippruvaw jirreproduċu dak li l-kelliem qed jgħid. Għal ħafna raġunijiet, dan jista' jkun differenti minn dak li tkunu qed tistennew. Raġuni waħda hi li meta kelliem ikun qed jiġi rrekordjat, jista' jkun li jadatta ċirkostanzi xejn naturali. Jista' jadatta wkoll skont ma' min qed jitkellem, skont is-suġġett li qed jitkellem fuqu jew għal ħafna raġunijiet oħra. Element ieħor importanti li ta' insemmu l-element tal-varjazzjoni. Kollha kemm aħna, anki jekk naħsbu li aħna konsistenti fl-użu tal-lingwa, invarjaw il-pronunzja tagħna skont il-kuntest u xi kultant anki fl-istess kuntest. Jien nista' fl-istess kuntest ngħid imbagħad u ngħid imbagħad darb'oħra. Il-varjazzjoni ovvjament toħloq sfida għalina, speċjalment jekk aħna bħala riċerkaturi maħniex kelliema ta' dialetti li qed nistudjaw. Imma l-varjazzjoni hija parti mill-lingwa umana u sa ċertu punt dan hu wieħed mill-elementi jiddistingwi vuċi umana minn vuċi robotika, pereżempju l-vuċi ta' sistema ikkomputerizzata. Mela, biex tisimgħu is-siltiet, tistgħu tagħmlu waħda minn żewġ affarijiet. Jew tafsu fuq il-lokalità fuq il-mappa li qed taraw fejn hemm qisu pin ħamra, iż-żurriq jew l-arb pereżempju. Jew inkella tażlu lokalità minn drop-down menu.
qed jurikom kif tistgħu tagħmlu hekk, Mike. Mela, meta tagħmlu da, jitilgħu is-silta u t-traskrizzjonijiet. Tistgħu tażlu li tisimgħu siltiet jew mill-modi, ir-recordings ta' Aquilina u Serlin. Jew dawk li qed ngħidulhom dialetti tal-lum, imma fil-fatt xi ftit minn dawn ir-recording huma reċenti, imma 1996 mhux illum. Mela, pereżempju hawnhekk kellna dawn għandna żewġ recordings insertajna miż-Żurriq, waħda minn ta' Aquilina and Serlin u waħda mill-preżent. Dik ta' Aquilina and Serlin hija dik li smajtu ftit ilu. Mike, forsi jistgħu jisimgħu din ukoll? Le, ara ġejja. Di tas-sena l-oħra, tal-2020. Meta konna żgħar mis-sirri ma tantx kien ħib jaħruġna, imma kull nhar taħet niftakor fis-sojf dejjem kien jaħodna ġurnu tal-baħer miskajn, ma skienax mis-sirri kien jaħdem għall-ġebel, imma insomma kien jaħodna ġurnu tal-baħer. Għad tista' taħseb ġurnu tal-baħer b'żewġ titfol, il-mama kienet tqum filgħodu kmien is-sajjor. Niftakar pereżempju jew xi dixxi mqarrun il-furn, jew xi braġuli, u ġeli anke kienet iġġib il-patuta magħha u kienet taqli hemmhekk. Insomma biex ma ntawwolx il-basktijiet kienu jkunu ħafna, allura missieri last l-affarijiet biex jarma t-tinde, aħna last l-affarijiet tal-baħer u mit last il-basktijiet blikil. Mela, kemm nitkellem ftit fuq dawn iż-żewġ recordings, it-tnejn huma kellima miż-Żurriq. L-ewwel kellim iż-Żurriq naħa li jgħidula Nigret. L-ewwel kellim kien 1960 xi ħaġa, 1960s, u din 2020, ġifieri anke fid-dialetti ikun hemm differenzi over time jinbidlu dawn id-dialetti. U hawnhekk għandna każ li naħseb li huwa interessanti. Mela l-ewwel kellim is-sajjiet minn Żurriq Nigret juża se nifoka fuq żewġ kelmiet, turbuta u iż-żumma. Jien kieku ngħid torbota u iż-żomma blu. Din il-kellima miż-Żurriq fit-2020 għandha insumma ukoll b'xi tip ta' u għal fejn jien għandi insomma blu. Imma mbagħad joħroġna li jien għandi ma tagħmilx bħalma jagħmel il-kelliem miż-Żurriq Nigret ta' Aquilina and Serlin, minflok tgħid joħroġna tgħid jieħroġna. Mela dawn huma t-tip ta' sfidi li biex tasal għalihom ukoll dawn it-traskrizzjonijiet huma utli għalikom għax tistgħu forsi meta tisimgħu ċertu affarijiet li ma tissimgħuhomx imma jekk tarawhom miktubin tistgħu tarawhom ukoll. Imma huma utli wkoll għax forsi permezz tagħhom nibdew nifhmu daqsxejn iktar is-sistemi ta' dialetti tal-Gżejjer Maltin kif huma differenti minn xulxin. Irrid nispiċċa billi ngħid li xi siltiet, speċjalment dawk miġbura minn Aquilina and Serlin, li ġieli marru bħalma għand il-Mastru Daxxa, għand il-Furnar, jiġifieri għand in-nies tas-sena, hemm ukoll interess li kważi iktar jorbot ma' tradizzjoni orali li tkellmu fuqha Adrian u Janika milli ma' dialett per se. Għandna eżempju li iddeċidejna li ntellaw fuq is-sit mill-Lasri li jaqaf din il-kategorija. Bażikament il-kelliema qed tirreċta poeżija. Allura l-element ta' dialett forsi ma jispikkax daqskemm jispikka f'siltiet oħrajn, imma xorta hemm elementi dialettali. Jiġifieri ta' min intom tisimgħu siltiet, speċjalment dawk tal-immoddi, toqgħodu attenti anki għal dawn ir-referenzi kulturali, storiċi, u pereżempju eżempju ta' dan huwa is-silta mix-Xewkija li isem ir-razzjon li n-nies li huma tanfari jiftakru ir-razzjon. Jien kont immur nixtri
it-tqiq, per eżempju, it-tqiq iż-żejt, daw kienu bir-razzjon. Kont tista' tixtri ammont fix-xahar. U hemm dawn l-elementi wkoll speċjalment fil-siltiet minn ta' Quilina and Iserlin. Nixtieq nispiċċa billi ngħid li bħalma qalu il-kollegi tiegħi li dan ix-xogħol ma kienx ikun possibbli kieku ma ħloqniex u nkomplu noħolqu madwarna tim dejjem inkomplu nħarġu l-istudenti iż-żgħar biex l-istudenti jikbar ikunu jistgħu jieħdu rwol ta' coordinator għax hemm ħafna xogħol xi jsir. Nixtieq nirringrazzja lil kull min ħadem u jkompli jaħdem magħna għax mingħajrhom ix-xogħol impossibbli jsir. Grazzi. Grazzi ħafna Sandra. Naqbel miegħek 100%, ġifieri dan ix-xogħol qed nidhru aħna ma jsir minn ħafna studenti żgħażagħ, studenti gradwati li għandhom għal-qalbhom ħafna riċerka fuq il-Malti. Jiena ħanurikom parti oħra, aspetti oħra ta' dialetti Maltin Wawċin li kultant forsi nitraskuraw fis-sens li meta naħsbu fi dialetti l-ewwel ħaġa li tiġi f'moħħna hija l-kisra, l-aċċent ngħidulu, ġifieri il-ħoss dak li smajna ftit ilu kif torbota ssir turbuta pereżempju. Hemm dimensjoni oħra li hija l-vokabularju, il-lessiku, u dan ukoll jinbidel mirħal għal ieħor. Allura meta nidħlu fit-taqsima li jisimha qara, ma issa mhux tisma' ma tara, li naraw hawnhekk huwa li numru ta' kunċetti, numru ta' oġġetti u kunċetti naraw kif jinbidlu mirħal għal ieħor. Biex nagħtikom eżempju, tista' tagħżel kelma minn hawnhekk. Sewwa, jiena ħanażel pereżempju saqqu, sewwa, kelma saqqu. U li naraw hawnhekk hu li saqqu tintuża f'numru ta' lokalitajiet, dawk li huma ħomor huma dawk li l-iktar jużawha iktar mal-kulur jibda jiddajjef u jiġi fl-isfar hemmhekk tkun rari. Ġifieri pereżempju ir-raba tgħawdex hemmhekk rari tintuża saqqu. Minflok għandna hawnhekk il-ġeosinonimi, f'dal każ għandna s-sinonimu mitraħ. Jekk nafsu hemmhekk naraw li mitraħ huwa assoċjat ma' għawdex l-iktar ir-rabat kif rajna hemmhekk u l-mappa dejjem tista' tiżżumja, skużani ta' kemm nagħlaq ftit, tista' tiżżumja biex tara l-lokalitajiet aħjar. Sewa tintuża ir-rabat ix-xewkija ta' Sannat l-iktar, ix-xar an-nadur u għajnsila minqas, iż-żebbux ftit li xejn pereżempju. U interessanti li tintuża l-melliħa wkoll, ħaġa li ma tiskantanix għax nafu hemm il-qrubija ġeografika u x'hekk. Inkellek jekk naqbad terminu ieħor pereżempju il-pastis tal-irkotta, nafu li Malta pratikament kulħadd jgħidlu pastis tal-irkotta, qed taraw il-kulur aħmar skur fil-biċċa l-kbira ta' Malta u Għawdex. Meta nitilgħu naħa ta' fuq, l-aħmar li jibda jiddajjef, u xek jibda jsir fl-oranġo. Imma r-raba ta' Għawdex interessanti li tintuża pastis tal-irkotta wkoll, hemm kulur aħmar qawwi. Issa jekk nafas il-sinonimu pastis tal-ġobon, nara li Malta ftit li xejn jintuża, forsi l-mosta għandek ċans iltaqa' miegħu l-iktar, ir-rabat ftit li xejn, l-imġarr ukoll. Imma Għawdex pratikament kulħadd, ħlief ir-rabat. Qed ngħid ħlief ir-rabat għax Għawdex din il-parti ta' hawnhekk, dan il-felli, għadna nibnu riċerka hemmhekk. Ġifieri tajb ngħidilkom li dawn il-mapep jirriflettu it-tweġibiet ta' eluf ta' kelliema. Intervistajna f'dawn l-aħħar snin iktar minn 1200 kelliem minn dawn l-irħula minn 31 lokalità f'Malta u Għawdex. Dejjem maqsumin nisa u rġiel biex naraw eżattament anke jekk is-sess jaffettwax, u dejjem anzjani, dak importanti ngħidu minn 60 sena l fuq. Imbagħad hemm it-tielet varjant, pastis tal-ħaxu. Dan kif qed taraw Għawdex ma jinstabx. Malta ftit li xejn, rari ħafna, imma interessanti naraw li jintuża l-belt, is-siġiewi u l-qrendi. Tal-inqas minn dawk il-lokalitajiet li għadna stħarriġna s'issa. Jew fejna fjena interessanti ta' Tsunnarija, pereżempju. Tsunnarija hija partikolari għax qisu nistgħu ngħidu l-issiba iktar in-naħa t'isfel ta' Malta. Ġifieri jekk skużawni taqxita kemm nagħlaq twieqi hawnhekk. Ġifieri mela jekk ninżlu naħa t'isfel naraw li insibuha ħalluqa, ħalaxa, iż-żejtun, ħażabbar, l-isla, hemmhekk hija komuni ħafna. Il-belt u birkikara rari l-istess il-mellieħa. Imbagħad hemm interessanti ġifieri il-forma l-oħra karrotta.
U naraw li karrotta in-naħa isfel ma tantx issiba hija rari. Imma qisu ma li taqsam Malta fejna fin qisu hawnhekk mill-belt il fuq jħallu għal fuq tibda ssiba. U ssiba f'Għawdex ukoll. Imbagħad iltqajna wkoll ma' żewġ varjanti. Waħed minnhom huwa varjant sfunnarija jew sfunnarija. Dan interessanti għax sibnieh Għawdex biss. Ġifieri l-Awċin aktar sejdu lek karrotta imma dawk li jużaw tsunnarija qed naraw li jgħiduha differenti, jgħidu sfunnarija, speċjalment in-nies tal-qala u tan-nadur. U mbagħad kien interessanti wkoll il-forma karrottu. Dik kena ninkluduha wkoll għax ma kinux waħdiet l-iktar l-imġar, ġifieri l-imġar pratikament kulħadd għalilna karrottu. L-imġar u ħafna nies minn Birħil-Kara. U nistgħu nibqgħu sejrin hekk, ġifieri fejna fina nistgħu nieħdu l-moxt u l-petne u daw jagħtuna idea ġifieri qed naraw li l-kelma moxt hija dominanti ħafna Għawdex imma mhux ir-Rabat kif qed taraw hemmhekk jekk nistgħu niżżum ftit. Ir-Rabat il-kulur huwa dajjef. Għaliex? Għax jekk issa nagħżel il-varjant li ieħor petne nara li r-Rabat jintuża aktar petne. Sewwa. Waqt li Malta petne ħaġa li ma tiskantanix forsi huwa aktar komuni il-belt u l-isla. Sewwa hemmhekk l-iktar isibu. Lokalitajiet l-oħrajn huma oranġo. Dan dejjem qed ngħid fost kelliema daqsxejn avvanzati sewwa fl-età ta' 60 sena minn 60 sena l fuq. Insomma, imbagħad fis-sit hemm affarijiet oħra. Daw jgħinu ħafna li min jagħmel riċerka, ġifieri għawdi taqsima ta' riżorsi u bażikament hawnhekk li għamilna u li ġbarna ix-xogħlijiet kollha jew il-biċċa l-kbira tax-xogħlijiet li b'xi mod jitrattaw id-dialetti. U meta ngħid xogħlijiet qed nirreferi għal kodba, studji, imma anke recordings li hemm filmati u l-bqija. U hemm il-possibilità li tfittex, ġifieri nista' pereżempju nfittex żejtun u jkolli dawk l-istudji li b'xi mod jitrattaw iż-żejtuni sewwa fost affarijiet oħra. Pereżempju, din hija għodda utli ħafna u fejn ikun roża dak ikun bil-link, tista' tiftaħ il-ħolqa u tmur direttament għall-istudju. Apparti daw l-oqsma li semmejna, daw kienu 3 oqsma ewlenin li tkellimna fuqhom sewwa tradizzjoni orali, it-terminoloġija u djaletti. Hemm imbagħad riżorsi oħrajn kemm insemmihom fuq. Hemm pereżempju ġabra interessantissima tat-teżijiet, hawnhekk hawn it-teżijiet kollha li saru fil-qasam tal-letteratura. Sewwa, qegħdin miġburin hawnhekk mill-1953 l-ewwel waħda, jibqgħu niżlin sewwa. It-teżijiet kollha dwar il-lingwistika jibdew mill-1940 u jibqgħu niżlin tajjeb. U anki ir-rivista riċerkaturi li bażikament nagħmlu huwa li naqbdu uħud mill-aqwa teżijiet li jkunu saru u nippubblikawhom forma ta' artikli u dawn l-artikli qegħdin ukoll fis-sit. Dak li jkun jista' jidħol hawnhekk u jekk irid jaqra artiklu partikolari jinnafu l-ħaġa moħġaġa jafsu u jsibu hemmhekk u jista' jaqrah bil-kwiet. Oħrajn, ġifieri hemm il-pubblikazzjonijiet u l-arkivji, pereżempju. Fil-pubblikazzjonijiet qed nagħmlu ġabra kbira tal-pubblikazzjonijiet li nippubblikaw bħala dipartiment. Ġifieri fejna fina għaw il-Journal of Multi Studies, id-damma ta' De Soldanis, il-konferenza ta' Dunkarm li ssir kull sentejn u allura hemmhekk x'nagħmlu? Għandna mhux biss ġabra ta' taħdidiet kollha li saru mis-sebgħinijiet l-hawn, imma anki x-xogħlijiet tista' tafas fuqhom uħud minnhom għall-inqas u taqrhom bil-kwiet sewwa. U barra minn hekk għandna ġabra tal-istudji lingwistiċi u letterarji tal-membri tad-dipartiment, tal-membri attwali u anke ta' membri li ħallewna bħal professur Aquilina u l-professur Oliver Friġġieri. Qegħdin hemmhekk dejjem hemm il-fittixa kif sejħilha John Paul u ġobri l-isem tajjeb nistgħu nfittxu, tista' tfittex bl-isem, bl-annu, bit-titlu tax-xogħol, jew b'xi kelma muftih insomma li tista' tigwidak fix-xogħol partikolari. Hemm ukoll l-arkivju. Dan l-arkivju bażikament kull attività li norganizzaw nippruvaw niffilmjawha. U dawn insibuhom hawnhekk, allura tista' ssibhom bit-temi. Tista' tfittex il-konferenzi jew inizjattiva li nagħmlu mal-Akkademja tal-Malti nagħmlu intervisti mal-awturi ewlenin, xogħlijiet fuq il-kantilena, intervisti dwar vassalli, li hemm interessanti wkoll li għandna recordings antiki. Pereżempju min jidħol fit-taqsima l ħna mill-modi, ħajsib recordings li kienu għamlu Giuseppe Aquilina u Cassar Policino li huma imprezzabbli għax huma ħafna minnhom huma lectures imma anke intervisti, pereżempju hemm intervista ma' Rusar Briffa
ftit qabel miet. Dawn għandhom valur mhux biss lingwistiku letterarju, manka soċjali, antropoloġiku kif kienet qed taċċenna li Sandra ftit ilu. U insemmi di u niqafaw jkun għaddi l-kelma lid-dekan. Hemm ukoll xi informazzjoni fuq id-Dipartiment tal-Malti u forsi l-iktar ħaġa interessanti li xaqt nurikom huwa li Sfelnet, prova ninżel bil-mod ħalli ma nisturdikomx, Sfelnet qed noħolqu din it-timeline sew għandna tabella kronoloġika bl-avvenimenti ewlenin li kkaratterizzaw id-Dipartiment. Din hija wkoll dan huwa wkoll proġett li għadu għaddej għax jitlob hemm ħafna materjal li mhux iddokumentat. Allura bħalissa għandna tim li qed jaħdem fuq dal-aspetti ġi jagħmel intervisti mal-protagonisti insomma li huwa involuti fid-Dipartiment. Jiena se nieqaf hawnhekk għalissa u ngħaddi l-kelma lid-dekan il-Professur Dominik Fenek. Tittixel il-mikrofonu, Dominik. Ok, merħba bikom. L-ewwel nirringrazzja lil Michael tal-li stidinni, mhux ħanitkellem fit-tul għaliex għall-kontrarju ta' kull min tkellem s'issa jiena m'għandix naqsam ma' dal-proġett fis-sens li ma nikkontribwixxix lejh direttament. Fil-fatt qiegħed hawnhekk fil-kapaċità tiegħi ta' funzjonarju ta' dekan. Importanti li tistinnu d-dekan għax għall-inqas inkun nista' nfaħħarkom tax-xogħol illi tagħmlu għax inkella mhux ħatoqgħod tiftaħrulkom li qed tagħmlu. U verament ħaqkom tifħir kont qed nara waqt li kultant infittex iċ-ċett sawhekk u għaw patafjun ta' proset u tifħir u serenek u proset u grazzi u l-tip ta' affarijiet. U vera naħseb illi huma meritati. Qed toħolqu dan huwa portal li naraw ukoll bħala database illi inti dejjem qiegħed bank fej tixħeġġu fih u għall-inqas affarijiet speċjalment illi jistgħu imutu jistgħu jispiċċaw bħal dialetti pereżempju għall-inqas ikonna rekord u xempju tagħhom. Jiena nixtieq naħseb illi d-Dipartiment tal-Malti ħaqqu tifħir kbir għaliex kif kulħadd jaf il-sim Malti huwa taħt assedju minn ħafna attakki, minn jiktbu ħażin, minn jispellih ħażin, ix-xandir dejjem biċċru. Naturalment anki l-introduzzjoni u l-pressjoni mill-lingwi mill-isna barranin li dejjem inaqxu mill-użu tal-Malti. Però fl-istess ħin naħseb illi wieħed jagħmel kuraġġ mill-fatt li għaw interess kbir fil-Malti. Jekk tieħu pereżempju il-Facebook page kelmet il-Malti, kull darba li xi ħadd jagħmel mistoqsija kif tikteb din il-kelma jew inkella xi tfisser din il-frażi, ikun hemm kwantità kbira ta' input, kwantità kbira ta' feedback. Li juri li min-naħa l-oħra, minn banda l-sim Malti huwa taħt attakk imma minn banda l-oħra hemm ħrara kbira biex wieħed jifhmu iżjed u jżommu u jużah tajjeb. U hawnhekk naħseb jiena li d-Dipartiment mexa ma' żminijiet. L-ewwel mexa ma' żminijiet għaliex jiena niftakar żmien bir-rispett kollu lejn kulħadd fejn id-Dipartiment tal-Malti kien jafas ħafna fuq il-litteratura imma il-lingwa l-sien propju kien isu Cinderella. U hawnhekk naħseb illi nixtieq nagħtiġih partikolarment għax issa jiena ili f'din il-mestier lil Manuel Mifsud, il-Professur Manuel Mifsud, illi għamel ħafna ġid għall-Irsim Malti, parzjalment għaliex kienu personalment naħseb l-iktar wieħed li neħħal pika bej id-Dipartiment u l-Kunsill u l-Akkademja li fi żmien kienet naħseb tagħmel ċertu ħsara, kienet iżżomm l-affarijiet milli jimxu l-qudiem. U t-tieni għaliex għaraf dak il-kliem li beda Michael bih fil-bidunet li
Dipartiment tal-Malti wieħed u hekk ċertu xogħol ma jeħux għall-inqas il-leadership leadership tiegħu il-Dipartiment tal-Malti f'sens nazzjonali ħadd musejjer jagħmlu. U naħseb dik l-enfasi baqgħet tiġi tintiret mid-dipartiment u issa naturalment preżentament Michael huwa il-kuratur tal-lingwa f'dan il-dipartiment. Naturalment huwa xogħol ta' outreach, llum il-ġurnata hija kelma moda ħafna, mhix qed ngħidha b'mod dispreġġattiv, imma hija moda fis-sens li napprezzawha ħafna li l-università mhijiex torri ta' lavorju u x-xogħol u r-riżorsi tagħna rridu nimplikaw fihom u ninvolvu fihom anki nies minn barra mill-ħitan tal-università. Għalkemm fina ngħid l-università m'għandix ħitan, la fiżiċi u laqqas metaforiċi. Qed ninnota qed nieħu pjaċir ħafna illi issa barra l-enfasi fuq il-lingwistika donnu skużani użat l-Ingliż, crossover mal-antropoloġija. Ħafna mill-li smajt illum jista' jitqis anki bħala riżorsa antropologa. Forsa affarijiet oħra pereżempju id-distinzjonijiet bejn l-irħula u l-ibliet jew bejn nofsinhar u t-tramuntana ta' Malta. Milux kont qed nitkellem ma' Michael, jiena mill-Birgu kont qed ngħidu speċi li aħna għandna id-djalett tagħna li normalment id-djalett nassoċjaw ħafna mal-irħula, mentri fil-fatt fl-ibliet, speċjalment l-ibliet tagħna ħadd isfel għandhom id-djaletti tagħhom. Id-djaletti mhux sempliċiment għax ngħidu tiju imma għaliex naħtfu l-kliem pereżempju. Jiġifieri hemm rikkezza ta' materjal fejn wieħed jistudja kważi iktar ma taħseb, iktar jiġuk ħsibijiet ġodda. Ħadd pjaċir ukoll illi xi ħadd semma naħseb fil-bidu, naħseb illi Janika m'iniex ċert, il-ġbir ta' għajdut li għandu xaqsam mal-festi, per eżempju. Jiena saqsejt lill-oħti, għax oħti baqgħet ġirbija, għavolja m'għadniex noqogħdu hemmhekk. U għat la tiftakar affarijiet ta' meta konna li kienet tgħid ommi u missieri. U għalt li hemm ħafna affarijiet u taqbiliet żgħar, ħafna minnhom nonsense rhyme ta' jkunu. Però għalt li kollox l-anżid, jew tal-Birgu kontra Bormla. Minħabba l-pika tradizzjonali li kien ikun hemm. Jew nkella ta' San Lawrent kontra San Dominku minħabba l-pika bejn il-festi. Jiġifieri naħseb anki dawk huma parti ma nafx hekk folklor jew inkella imġiba Maltija, ma ovvjament jidher li l-proġett tagħkom qiegħed huwa komprensiv ħafna, jiġbor ħafna affarijiet mhux qed ikun selettiv ta' x'inhuwa ta' min jiftakru u ta' min jinsieħ. Interessanti, by the way, waqt li kont tissemmi l-kelma petne, Michael, stenetik ħassemmi illi f'ċerti postijiet il-kelma petne hija tal-puliti, ment il-kelma moxt hija tal-ħamalli. Għana dejjem hekk tallimna li qoddim in-nies nużaw il-kelma petne. Interessanti wkoll li semmit Sandra fuq kif wieħed l-istess persuna titkellem mod f'ċertu ċirkostanzi jew sitwazzjoni u ċertu sitwazzjonijiet oħrajn. Jien għandi esperjenza ta' ħadan għaliex mill-kottonera meta ħajti fir-realtà nqattaħħa ma' nies mill-belt minn Taslima minn postijiet oħrajn, mbagħad bil-mod wieħed jidra jaddotta il-Queen's English, jaddotta il-pronunzja illi hija medja. Jinsa daqsxejn, però meta kont inkun nara l-mami għal ħafila, hemmhekk awtomatikament insib ruħ nitkellem bl-aċċent u l-enfasi ta' kif trabbejna. M'għaliex inżommkom ħafna għaliex isir il-ħin u fadal ir-rettur xi jitkellem, però ħanagħlaq b'xi ħaġa li naħseb li r-rettur żgur ħajaqbad magħha għaliex
Għaliex parti mill-pjan strateġiku tal-Università li issa qiegħed jitħaddem, m'għadux qiegħed jitfassal, imma qiegħed jitħaddem u jiġi implementat, hemm kapitlu minnu illi ir-rettur għażlu li jkun għażel li jmexxiħu mhux ħalleh f'idej xi prorettur jew ieħor li huwa l-impatt nazzjonali li jagħti ħafna enfasi l-importanza lill-Università. L-Università tiħossib il-heritage u b'mod speċjali l-ilsien u tradizzjoni Maltija. U għalhekk naħseb illi nieqaf hawnhekk għax ma rridx tidħol fil-qasam illi huwa l-qalb ħafna rettur. U grazzi ħafna u prosit tassew. Grazzi ħafna Dominik, apprezzaw l-input tiegħek. U sewwet ħafna fuq il-kollega tagħna Manuel Mifsud li żera żerja u issa naħsdu bil-mod il-frott tagħha. Issa ngħaddi l-kelma fidejn ir-rettur. Fidejk. Grazzi, Michael. U nibda billi nagħtikom proset tassew nżid ma' dawk il-visibilju ta' proset li qegħdin jidhru fiċ-chatline għax-xogħol splendidu li qegħdin tagħmlu u li nispera ikompli għaddej ħalli jikber u jsir aktar komplut. Pereżempju li tindunaw meta tibdew tistaqsu lil nies mill-Kottonera, minn Bormla speċjalment. Jiena twilid Bormla u għattal ftit żmien hemmhekk għalkemm il-parti l-kbira ta' ħajti mbagħad għaddejt għaż-żejtun. Riżultat però stramp illi il-djalett żejtuni qatt ma ħadtu għal xi raġuni minkejja li l-espożizzjoni għalih kienet fit-tul. Imma anyway, il-Bormliżi jgħidu pastizz tal-ħaxu. Iktar komuni kważi milli tal-rikotta. So meta ikolkom iċ-ċans tkellmu ftit ma' ftit Bormliżi qodma bħali biex tindunaw li fil-fatt anki hemm dak il-terminu jinstab. Iva, kif qal Dominik Fenek, il-funzjoni illi għandha l-Università li tgħin lin-nazzjon Malti isib u isaħħaħ il-tradizzjonijiet tiegħu, il-karattru tiegħu nazzjonali, hija għalija waħda mill-funzjonijiet ċentrali tal-Università. U d-Dipartiment tal-Malti ċarament qiegħed fil-qalba ta' dak li jagħmilna napprezzaw u nħobbu il-lingwa, l-ilsien tagħna, illi forsi l-iktar ħaġa li tagħmlek Malti. Allura ukoll kif qed inti Michael, id-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta naħseb huwa uniku, u għall-ħares ma kienx uniku għaliex kienet tkun xi ħaġa tal-mistħija immens illi kieku hemm xi pajjiż ieħor li jistudja il-silma b'aktar reqqa milli nagħmlu aħna. Nieħu gost nara illi l-istudji li intom qegħdin tagħmlu fil-aspetti kollha lingwistiċi biex ma nsemmix il-letteratura li naturalment hija wkoll importanti, però għandha s-sura għandha tinħass bħal disċiplini xjentifiċi l-oħra li jien aktar familjari magħhom. Li forsi qed nistenna li jiġri issa manki parti minn dan ix-xogħol li qegħdin tagħmlu huwa li ssibu interess fil-reġistru xjentifiku tal-Maltin il għaliex naħseb hija qasam ftit jew wisq minsi. Anyway, proset, nerġa' ngħid, m'għandix dubju li jien se nkun qiegħed nużah dana il-portal il għaliex anke jekk ma tinteressak xi ħaġa li titfittex ħalli titgħallimha jew tiċċekkja, huwa verament interessanti li tafas dawk il-buttuni
u ssib affarijiet li ma nafx fejn where else tista' tmur biex issibhom. Proset u grazzi tax-xogħol li qegħdin tagħmlu. Grazzi ħafna rettur u Israel moħħok li qed naħdmu anke fl-oqsma tekniċi, xjentifiċi wkoll. Għandna xi xogħol jieħu l-ħin biex intellaw, ġifieri kif kienet jgħid Dwayne, s'issa tellajna termini ta' 3 oqsma tal-Mastru Taxxa, tal-Ħaddiet u tal-Mużew, imma għandna ħafna oqsma oħrajn li tellajna, għandna eluf ta' termini. Imma għandna tim li kulħadd b'impenni tiegħu, imma bis-saħħa ta' daw il-proġetti żgħar li jkollna tal-Università jinnexxinna nagħmlu dan ix-xogħol kull sena, insomma qatra mbagħad nimlew il-ġarra. Dan huwa importanti ħafna, naħseb ħarġet ċara mill-preżentazzjoni tal-lum li dan mhux sit magħluq. Sewwa John Paul uża l-frażi eluq miftuħ u dan hekk hu dan il-portal. Fi ġimgħat oħra se nżidu taqsimiet oħra f'dak li hemm u anke se nagħmlu paġni ġodda. Ħajkun hemm pereżempju paġna fuq il-grammatika dal-waqtila fuq il-forum tal-Malti. Basikament huwa ħanibqgħu nitimgħu bil-ħafna riċerka li qiegħda ssir fid-dipartiment. Naħseb issa nistgħu nagħmlu sessjoni qasira ta' mistoqsijiet u tweġibiet. Jekk hemm xi ħadd jixtieq jagħmel xi mistoqsija, jista' juża ċ-chat. Inkella naħseb hemm il-possibilità li juża il-Q&A, question and answer, u jekk jixtieq jista' forsi jitkellem. Inħallu f'idejkom. Jew forsi Adrian jista' jaqranna xi kummenti li forsi. Diġà hemm żewġ interventi fuq il-Q&A minn Joseph Clark li qed jistaqsi jekk dan is-sit għandux relazzjoni ma' riċerka oħra li qed issir bħal Bellares tal-Malti. U l-mistoqsija l-oħra għandkom pjan għat-terminoloġija legali aħna tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea kieku lesti li nikkontribwixxu. Żewġ mistoqsijiet interessanti, ġifieri aħna kif semmejna aktar minn darba naħdmu ħafna mal-Istitut tal-Lingwistika sewwa, Lingwistika u Teknoloġija tal-Lingwa. Il-proġett ta' Dialetti huwa kollaborazzjoni mill-bidu sal-aħħar u x'hekk Sandra minn meta bdejna ġifieri dejjem ħdimna jitfid. Anki fejn hemm rabtiet mal-MLRS naturalment joħorġu. Fuq il-qasam legali qegħdin naħdmu wkoll. Ġbarna mijiet jidilli kważi rib-l-1000 terminu mill-qasam legali u bil-mod il-mod ġifieri jitilgħu wkoll fil-portal, bil-mod il-mod ma ntellgħuhom ukoll. Hemm ħafna suġġetti taħt il-kappa tax-xemx. Mhux se noqogħdu xi ċibeqjan ħafna x'nagħmlu. Se jkun hemm xi paġna brabta mal-letteratura Maltija tisaqsi Jesmond Sharples? Fil-verità diġà hemm affarijiet marbutin mal-letteratura, le? Ġifieri fit-tradizzjoni orali hemm partijiet dwar il-letteratura, imma anke jekk nidħlu fl-arkivju, min jidħol fl-arkivju jista' jsib konferenzi li saru, pereżempju Adrian snin ilu, naħseb jekk mhux iktar nistux. 2013. Konferenza dwar John Mamo u hemmhekk hemm id-diskorsi kollha. U hemm ta' Writing Home ukoll il-Maltin li jgħixu barra u li jiktbu bil-letteratura. U anka letturi mistednin li qabel pandemija insomma kienu jiġu jżuruna kull sena nirrekordjaw it-taħdid tagħhom ħafna drabi kienu jmissu oqsma tal-letteratura. Ma ninsewx ukoll dak li semmejt, ġifieri hemm recordings li kienu jagħmlu Giuseppe Aquilina u Kassar Policino ħafna drabi mal-awturi ta' dak iż-żmien. Hemm intervisti imprezzabbli. Hemm anke ma' Mary Mejlaq tista' tisma' leħen Mary Mejlaq titkellem dwar iċ-ċarit tagħha, intervista sabiħ ħafna. U anke dak il-proġett li qed nagħmlu mal-Akkademja llum, jiġifieri nintervistaw l-awturi tal-lum. Bdejna mill-awturi ta' wara l-indipendenza u mnalla u xekk għax ftit wara li intervistajna lil kollega tagħna Oliver Friġġieri ħallina. Ġifieri hemm valur li mhux biss letterarju imma li jmur lil hinn mill-letteratura u l-lingwa. Ma nafx Adrian xi żid xi ħaġa. Xtaqt insaqsik Michael għax ir-rettur semma terminoloġija xjentifika. Il-kwistjoni tal-Malti mediku li aħna ħadimna ħafna fuq u forsi tittaj xi ħaġa fuq hekk. Iva, dik hija wkoll taqsima li rridu niddedikaw la paġna x'id-dipartiment ilu ħafna snin issa jaħdem fuq dak il-qasam. Beda bħala bżonn għax kif nafu huwa qasam li jimpjega
ħafna barranin, ħafna nies li jiġu minn madwar id-dinja u huwa importanti li jkunu jafu tal-inqas xi Malti bażiku ħalli jikkomunikaw mal-pazjenti. U għandna ħafna riċerka f'dak l-aspett, mhux biss f'dak l-aspett imma fl-aspett ġenerali tal-Malti għal barranin. Dik hija affer oħra li d-Dipartiment ilu snin jaħdem fuqha u jalla da pitada jkollna taqsima wkoll fil-portal għalija. Bradley Kakiet jistaqsi dwar materjal relatat mal-eżamijiet tal-Matzek. Naħseb din nistgħu iġibha jiena, aħna flimkien mad Dipartiment tal-Junior College tal-Malti tal-Junior College organizzajna seminar, rekordjajnih kollu, talajna il-taħdidiet kollha online dwar partijiet differenti tal-eżami tas-silabu l-ġdid fil-fatt tal-intermedju u l-avvanzat. U l-konferenza kollha tinsab online. Ġifieri ma nafx Michael jistax jindika fej, imma probabbli fl-arkivju nassumi. L-arkivju u dejjem hemm il-possibilità li dak li jkun ifittex ukoll fil-fittixa. Ħanibqa' nużu il-kelma sewwa. Adrian, jekk ma jpurtax, qed nara li kummenta wkoll Matthew Samut. U importanti li ngħidu kelma, Matthew huwa mill-kumpanija New Limited li laqatna bidejja miftuħa minn meta ltqajna magħha fil-bidu u imxew magħna bi professjonalità kbira. Serjetà kbira u dejjem lesti jgħinuna sal-aħħar momenti qabel ġejna t-tnedija. Grazzi ħafna Matthew. U grazzi mhux biss tal-għajnuna ma tal-paċenzja kbira li tieħu bija. Naturalment impossibbli weġbu l-kummenti kollha, ma napprezzaw kull wieħed mill-kummenti illi inkiteb fil-fiċċat, vera napprezzaw. Fl-aħħar mill-aħħar speċi dal-proġett qed isir mhux biss għal min se juża s-sit, imma qed isir minn min qed jagħmel ħafna riċerka f'dawn l-oqsma. Hemm kumment fuq il-konferenza ta' Dunkarm minn għalija qiegħda wkoll fuq is-sit jekk rajt sew, forsi tgħid xi ħaġa Mike. Iva, hemm il-konferenza Dunkarm, dak li jkun jista' jew jikteb Dunkarm inkella jidħol ma tal-pubblikazzjonijiet. Ħanerġa' nagħmel xi miskin. Grazzi Sandra x'ma rajtu l-kumment. U hawnhekk jara l-konferenza Dunkarm. Di torbot ukoll mal-letteratura dak li kont qed ngħidu ftit ilu li hemm partijiet dwar il-letteratura. Hawnhekk isib l-istudji li joħorġu minn din il-konferenza li issa saret biennali. U hemm uħud minnhom li tista' tafas fuqhom, dak li jkunu kulur differenti tafas fuqhom u tista' taqrahom. Qed nippruvaw niġbruhom kollha kemm huma, imma mhux faċli speċjalment dawk li għadha ftit ta' żmien minnhom. Hemm ukoll il-filmat kollu jew aħjar il-filmat tal-konferenza kollha li għamilna dwar kif il-letteratura Maltija titkellem dwar is-7 Ġunju. Għamilniha u kien ħasem fil-fatt anki Dekam, Dominic Fenek. U hemm it-taħdidiet kollha li saru dakinhar, inkluż tal-Professur Friġieri naturalment. Jekk qed nara sew Dominic għandu mistoqsija u xejn. Ħaġa żgħira ma nafx jekk immissjajtix waqt il-preżentazzjoni. Hemm mekkaniżmu u rotot biex wieħed qiegħed materjal fuq u mhux ifittex biex wieħed qiegħed. Ovvjament ma jistax kulħadd jaqbad u jixħed bla-doċċ, imma nimmaġina li peress li hawn ħafna interess ikun hawn ħafna nies li jħossu li għandhom xi ħaġa x'jistgħu jikkontribwixxu. Iva, grazzi Dominik, għax da punt imnalla tistaqsina. Per ngħidu aħna fit-taqsima ta' terminoloġija għandna kaxxa li qiegħda apposta li effettivament issaqsi lin-nies. Mela, sekundu waħda, il-rizzati. Taf xi terminu intis f'xi qasam u taf termini li mhumiex inklużi fil-ġabra tagħna jew inkella taf xi terminu użat differenti u tista' tħallilna nota hekk. Iddaħħal ismek u kunjomok, tagħmel indirizz u tikteb il-messaġġ. Ġifieri din għalija importanti ħafna sewwa li dal-portal ma jkunx one way imma huwa two way. Ġifieri l-idea hija li l-materjal li tintellu hemmhekk intellaw jintuża, jitħaddem u jkompli jikber billi ndaħlu aħna u jgħinna l-pubbliku. Wara kollox il-lingwa hija ta' kulħadd, le?
L-istess għad-dialetti naħseb Sandra taqbel miegħi. Nista' nżid forsi xi ħaġa li għadu daqsxejn prematur, imma din diġà f'diskussjoni ma' xi nies li jifhmu iktar fl-IT minna biex anki għad-dialetti nibnu xi tip ta' app li inti tkun permezz tal-mobile tiegħek tkun tista' anki tella forsi recording tiegħek stess li mbagħad jiġi ma għadna fil-bidu tagħha, jiġifieri jisu crowdsourcing ta' data. Jiġifieri hemm ħsieb imma forsi ma nafx sentej oħra naslu forsi. George Kassaret jistaqsi dwar il-sensiela tal-programmi televiżivi tal-sena li naturalment nafu kemm hija sensiela tajba u qed tbiddel anki l-mod kif aħna l-Maltin inħarsu lejn il-lingwa tagħna. Michael tgħid xi ħaġa fuq il-possibilità jew nuqqas ta' possibilità li daw il-programmi jidhru fuq dan is-sit? Bħalissa din nikkomunikaw mal-PBS imma mhux biss anke ma' stazzjonijiet oħrajn biex jaddulna il-materjal li għandhom dejjem bil-permessi u naraw li kollox ikun sew u kombinazzjoni nitkellmu wkoll fuq il-programmi li sienna. Ġifieri li jitla f'dan il-portal u dak li jkun jista' mbagħad mhux biss jara l-filmati, ma jkun hemm dak li ngħidulhom aħna kliem muftih, il-keywords, ġifieri dak li jkun jista' jfittex fejn fina Dunkarm, ħana ġew nsemmu Dunkarm, u jara kull fejn jissemma f'daw l-episodji. Ħaġa li tkun diffiċli jekk ma jkollokx dal-kliem. Din hija tajjeb ngħidu li hija biċċa xogħol li qed nagħmlu ma' kull filmat, kull recording, jew li nagħmlu aħna, jew li niksbu, jew ġifri billi nkunu writnihom jew billi nġibuhom minn stazzjonijiet oħrajn, qegħdin nagħmlu dejjem deskrizzjoni bil-kliem muftih biex jagħmluha possibbli dak li jkun meta jfittex il-kelma jitilgħu. Tajjeb ngħid ukoll li assoċjat mal-portal hemm stazzjon hemm il-paġna ta' Facebook. Hemm ukoll l-istazzjon ta' YouTube u l-istazzjon ta' SoundCloud. L-istazzjon ta' YouTube issibu l-filmati kollha li b'xi mod jew nirrekordjaw aħna jew nkella ġibna l-permess biex intellawhom fuq l-istazzjon tagħna. U fuq ta' SoundCloud hemm ir-recordings, is-siltijiet li semmejna ġifieri bħalma semmit Janika minn programmi antiki ta' George Mifsud Kirkop sa dawk l-intervisti li semmejna ta' Aquilina u Kassar Policino, pereżempju. Naħseb nistgħu Isaac Zammit qed jistaqsi titħajru titkellmu man-nies li jagħmlu seħħ il-Malti biex jittellaw fuq dan is-sit il-programmi mxandra tal-kollega tagħna, tal-kollegi tagħna fil-fatt Manuel Mifsud u Thomas Paċ. Dawn kollha qed nieħu gosta xejn qed jantiċipawna. Għandna proġett li ilu għaddej 3 snin li bażikament beda minn teżi, ħafna mill-proġetti jitilqu minn teżi kif qal Adrian fil-bidu. Għandna tim li qed jisma' x-xandiriet waħda sewa kull xandira u jiddokumenthom biex ikollna database u mill-ġdid dak li jkun jista' jfittex u ma ninsewx ġifieri li bil-programm tar-radju Manuel u Thomas jiġbru termini, jiġbru kliem li aħna ma nix ix-xorti li nsibuhom miktubin, ma nix tradizzjoni twila miktuba bil-Malti, ta' kitba bil-Malti fit-tul. Allura nkunu rridu morru ħafna drabi fuq in-nies u nsaqsuhom. U mhux l-ewwel darba li Manuel u Thomas jisom jalfu lill-pubbliku ituħ xi terminu u jibdew iċemplu n-nies u xi ħadd ikun jgħidu l-Birgu, xi ħadd jgħidu ż-Żurri u xi ħadd jgħidu Għawdex u hekk inkun qed niġbru informazzjoni imprezzabbli għad-dizzjonarju l-kbir tal-Malti. Ġifieri iva, bil-mod il-mod dak ix-xogħol nittama jien ukoll flimkien ma' recordings jitilgħu f'dal-portal. Imma tridu tuna ftit ċans.
Tajjeb, naħseb naf li għadhom jitlu xi kummenti u xi diskussjonijiet kompli sewa. Grazzi ħafna lil kull min ingħaqad magħna, lilkom li tkellimtu, imma anke lil ħafna nies li jaħdmu fuq riċerka u li mhumiex qegħdin magħna, sewa ma stax ikun hawn kulħadd. Hemm ħafna ma nistax insemmihom bisimhom wieħed għax huma ħafna. Nittamaw li il-frott li qed jikber f'dan il-portal ikompli jikber biex kull ma jmur isir punt ta' riferiment għal kull min jew qed jagħmel xi tip riċerka fuq il-Malti jew sempliċement jiskopri xi ħaġa ġdida dwar il-siena. Grazzi l kulħadd, ma nafx jidrini xi. Hemm nota żgħira minn Kita Zoppardi illi gradwat tagħna illi qed jitkellem fisem il-siena u qed jgħid illi għaddejjin diskussjonijiet ma' TVM biex dawn il-recordings ikunu kemm jista' jkun disponibbli għal kulħadd. Min jixtieq jista' jara l-kumment ta' Kit li nirringrazzjah dejjem tax-xogħol prezzabbli li qed jagħmlu u t-tim kollu ta' il-siena jista' jara l-kumment ta' Kit fil-chat. Grazzi ħafna u l-lejla tajba. Grazzi.